Il-gvern irid jibqa' viċin il-poplu u propju għalhekk ser jiġu organizzati laqat tal-kabinet f'bosta bliet u rħula differenti madwar Malta. Bl-ewwel laqa ssir nhar it-tlieta illi ġej f'Marsa Xlokk. Intant l-inizjattiva gvern li jisma' mhux ser tintemm bil-laqat li damu għaddejjin 3 ġimgħat tul ix-xahar li għadda, hekk kif ġie mħabbar ukoll illi l-indirizz elettroniku opm@gov.mt ser jibda jintuża għal proċess ta' konsultazzjoni kontinwu mal-pubbliku. B'dan il-mod iċ-ċittadini ser ikunu jistgħu waslu l-ilmenti u suġġerimenti tagħhom lill-gvern mill-kumdità ta' darhom. Dan tħabbar minn Kert Farrugia l-kap tal-komunikazzjoni fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u Matthew Carbone mill-uffiċċju tal-komunikazzjoni meta kienu qed jagħtu rendikont tal-inizjattiva ta' gvern illi jisma'. Dwar din l-inizjattiva huma qalu li b'kollox kien hemm it-total ta' 30 siegħa tul il-15 il-laqa illi għalihom attendew aktar minn 3200 persuna u b'kollox intervjenew madwar 600 persuna. Gvern li jisma' kienet inizjattiva li fiha l-gvern qed jagħti l-opportunità lin-nies biex isemmaw leħinhom sa minn kmieni fil-leġislatura. L-inizjattiva kienet imweda fil-manifest elettorali u l-intlaqet tajjeb ħafna mill-pubbliku. Fost l-aktar suġġetti li tkellmu dwarhom in-nies kien hemm bla dubju l-ħidma tal-gvern fir-rigward tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-proġett f'Bormla. Min barra numru tal-menti li tressqu waqt dawn il-laqat kien hemm ukoll proposti u suġġerimenti li jolqtu direttament lis-soċjetà ġenerali u li kieku ma kinux għal dawn il-laqat ma kinux jiġu indirizzati.